Wara laqgħa tal-kabinet li damet xejn anqas minn 6 sigħat u nofs, Joseph Muscat ma rriżenjax u fi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dan ifisser li l-Gvern u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna se jibqgħu mmexxija minn Joseph Muscat li għamel 3 snin jiddefendi u jipproteġi lil Keith Schembri, il-persuna li nkixef li kien involut f'każi ta' ħasil ta' flus u tixħim. Adrian Delija qal li kontra kull sens ta' diċenza, Muscat ikkontrolla investigazzjoni li waslet biex Keith Schembri jiġi liberat mill-akkużi marbuta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Joseph Muscat flok warrab u ħalla l-proċess investigattiv jimxi mingħajr intħil ħafu u responsabilitajiet importanti fil-kors tal-ġustizzja, inkluż id-deroga fuq maħfrit presidenzjali. Tant illi wara l-Kabinet ħabbar illi mhux se tingħata l-proklama lil Jurgen Fenech. Ir-rakkomandazzjoni dettaljata tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija hija li m'hemmx raġunijiet suffiċjenti biex tinħareġ il-maħfra presidenzjali lis-Sur Jurgen Fenech. Il-Kabinett laqa din ir-rakkomandazzjoni b'mod unanimu. Adrian Delija insista li l-Kabinet tal-Ministri rrenda ruħu kompliċi fi proċess intis biex il-ġustizzja f'pajjiżna ma ssirx. Pajjiżna għandu kriżi kostituzzjonali. Pajjiżna għandu kriżi istituzzjonali. Minn dan il-moment l-Oppożizzjoni qed tikkonsidra l-passi kollha li tista' tieħu fl-aqwa u l-unika interess ta' pajjiżna. Intant wara l-Kabinet il-Prim Ministru naqas milli jieħu d-domandi kollha tal-ġurnalisti preżenti u ħarab milli jwieġeb. Il-Ministru Evarist Bartolo ma tfaċċax wara Muscat meta dan indirizza l-medja. Anke Edward Cicluna, Arun Farrugia u Silvio Schembri evitaw milli jidhru wara l-Prim Ministru. Fuq barra ta' Kastiljan ġabret folla mdaqsa ta' nies illi protestaw għal fatt li Keith Schembri fl-aħħar sigħat ġie rilaxxat. Inġabru wkoll numru ta' canvassers ta' ministri flimkien max-xufiera tal-istess ministri u s-segretarji parlamentari. In-nies ta' Kastilja għamlu minn kollox biex jikkontrollaw lil ġurnalisti milli jaħdmu tant illi fħim minnhom iċċirkondawhom bil-barrikati.